Il-budget 2025 mofra ebda soluzzjonijiet tal-problemi li qed jaffaċċja il-poplu. Anzi, kien hemm ammissjoni ċara li l-gvern ta' Roberta Bela se jkompli jżid il-problemi li ħoloq hu stess. Sosta dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li saritlu l-4 wara nofsinhar fuq Net FM fejn saħaq li l-budget li ġie ppreżentat it-tnejn li għadda mofra ebda soluzzjonijiet. Bernard Grech qal il-gvern ta' Roberta Bela huwa dipendenti fuq iż-żieda tal-popolazzjoni minkejja li kemm il-korpi kostitwiti kif ukoll il-Partit Nazzjonalista appellaw għal bidla fil-mudell ekonomiku ta' pajjiżna. Il-gvern mhux qed jifhem, jew ma jridx jifhem, illi l-poplu imxebba, mhux qed jifhem jew ma jridx jifhem, illi l-poplu llum jinsab effettwat bil-fatt illi l-popolazzjoni tal-pajjiż illum tant kibret li qiegħda teffettwa lil kollox u lil kulħadd. Dan huwa gvern li mhux qed jifhem jew ma jridx jifhem illi l-poplu mhux qed jieħu s-servizzi kollha illi huwa imdorri bihom jew għandu dritt għalihom kif kien qabel minħabba iż-żieda fil-popolazzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-gvern ta' Roberta Bela huwa kompletament maqtuħ mir-realtà kif ukoll li għal darba darbtejn inqabad li qed jikdeb mal-poplu. Hawnhekk huwa tkellem dwar id-drenaġġ fl-Ibħra Maltin, mossa li ġiet ikkundannata anke mill-Qorti Ewropea. Roberta Bela jibqa' jgħid li mhuwiex minnu. Mela mhux talli se jkollok tħallas sena iktar kontribuzzjonijiet u dawn nafu kemm jiġu eluf. Talli inti ħatamel sena iktar biex tkun tista' tieħu l-pensjoni dione. Qed tara kif femuha sew in-nies dik li huma qed jgħidu li mhux veru jew li hija fake, in-nies fehmu. U dan huwa l-effett fuq in-nies ma li jipprova jbiħlek li tant qed jagħmel ġid u tant ħajjatfa' flus fil-but. Imma l-nies qed jipprova jaħbilhom li se jisraqhom l-eluf ta' euro b'din il-miżura waħda. Brabta maż-żieda tas-sena għal kontribuzzjonijiet tal-pensjoni, Bernard Grech fakkar li minkejja l-esplużjoni fil-popolazzjoni, il-poplu se jkollu jġor il-pis u b'din is-sena żejda ta' ħlasijiet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li issa il-gvern ta' Roberta Bela se jisraq sena pensjoni fil-waqt li xorta waħda se nkomplu nħossu l-effetti tal-popolazzjoni li splodit fl-aħħar snin. Apparti minn hekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa inaċċettabbli li għal sena oħra il-kola se tkun intaxxata b'mod speċjali meta għal darb'oħra il-korpi kostitwiti kollha qablu li din m'għandix tkun intaxxata. Met inti qed ikollok gvern li qed jammetti li għandek bżonn żieda fil-pensjoni, fil-paga, fil-benefiċċju minħabba l-għoli tal-ħajja għax ikunu għalew il-prezzijiet mela l-mekkanizmu bil-fors irid jiddikjara żieda fl-għoli tal-ħajja. Meta dak il-gvern mbagħad se jħodlok parti minna taxxa, jkun qed jisir hekk mill-ħtieġa li inti tieħu l-għajnuna taż-żieda tal-għoli tal-ħajja. Dak huwa li qed jiġri. Għalhekk qablu l-imsieħba soċjali kollha. Intant brabta mal-Kunsill Ġenerali bit-tema Malta żagħżugħa, Bernard Grech qal li f'dan il-Kunsill se jiġu diskussi l-problemi ċentrali tal-pajjiż kif ukoll il-bżonn fost l-oħrajn li jkun hemm investiment serju f'numru ta' setturi bilan li pajjiżna verament jimxi il-qudiem. Fiha nkomplu niddiskutu tajjeb dak it-triq il-qudiem f'diversi setturi ma wkoll ta' dan il-pajjiż li huwa pajjiż għalina li jista' u għandu potenzjal kbir bħal dawk iż-żgħażagħ mimlija enerġija fil-futur tagħhom, aħna nemmnu f'dan il-pajjiż u dal-pajjiż irid ikun pajjiż li jemmen fil-futur tiegħu hekk kif qed niċċelebraw is-60 sena anniversarju din is-sena l-50 sena mindu sirna Repubblika, nazzjon li għadu żgħir u li għad fadallu fejn jikber u kif jimxi u fejn jimxi l-qudiem. L-ewwel sessjoni tal-Kunsill Ġenerali se ssir nhar il-Ħadd li ġej f'lukanda ewlenija f'San Ġiljan.